tad-doluri li llum ħabbar rieħ kellu jitnaħħa anke li żar li s-soltu jkun fiha. Però tajjeb ngħidu li wara l-monument Kristu mejjed naraw il-Marja ta' Magdala, il-Marijom Ġagbu, naraw il-Lom Zebedew, il-Marja ta' Kleofa, kif ukoll il-profeta Ġeremija, wieħed mill-profeti l-kbar tat-Testament il-Qadim. U l-aħħar personaġġi ikunu xwejja xmun b'Ġesu bambin fideħ, iġor u tfajja li ġor ħamiema flimkien mal-profetessa Anna illi kienet tkun fit-tempju, kienet hemm waqt il-preżentazzjoni ta' Ġesu. Xmun kien ħabbar lill-Madonna li sejf ta' dolur kellu jinfet il-qalb tagħha. Naraw dawn it-tfal iġorru dawna is-simboli tal-passjoni, hekk ħaġa sabiħa li t-tfal miċ-ċokon ikunu mrawma biex jipparteċipaw f'dal-purċissjonijiet għaliex it-tfal tal-lum huma iż-żgħażagħ u l-irġiel u n-nisa tagħda u tajjeb illi jkollna hekk ċertu kontinwità u ngħaddu lil uliedna dak li missirijietna għaddew lilna. Forsi meta l-ewwel bdejna naraw l-abbatini flimkien mal-arċipriet, illum il-mazzier li jġor il-mazza tal-kapitlu għaliex il-Birgu twaqqaf kolleġġjata fl-1820, illum ma jġorrix fuq spaltu kif jagħmel fil-purċissjonijiet kollha, imma llum b'sinjal ta' vistu iżomma fuq idejh. Issa qed naraw din ġbija l-urna merfuqa minn 10 fratelli, naraw il-lasti li huma differenti kif qed diġà minn tal-vari l-oħra, qed tuħ refa tas-sew sabiħa hekk dak il-pass meqjus, dik iż-żegliga pulita illi permezz tagħha qed inġorru artifatt li kif qed diġà imur lura l-1750. Hemm għajdut li jgħidu li dis-sodda fl-modi ġieli ntużat ukoll f'xi funeral ta' xi personaġġ importanti. Hekk bħalissa qegħdin naraw id-doluri illi tagħlaq il-purċissjoni u allura mill-Evanġelju skont San Ġwan kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ il-ommu lid-dixxipli li kien iħobb, wieqaf ħdejha qal lill-ommu, Mara, hawn hu ibnek. Imbagħad dar lej id-dixxiplu u qallu hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. F'din il-vara tad-doluri naraw il-Madonna bil-qiegħda taħt is-salib b'kuruna tax-xewk f'idejha. U fil-waqt li fuq in-naħa x-xellugija naraw il-Ġwanni iħares lejha u jfarraġa b'idejh miftuħa. Ir-ras, l-idejn u s-saqajn tal-Madonna x'aktarx li huma xogħol Spanjol, fil-waqt li dawk ta' San Ġwan huma xogħol Malti tal-bidu tas-seklu 20, għaliex kif qed fil-bidu oriġinarjament hemmhekk kien hemm puttinu u lillum qiegħed fil-vara tas-salib li timxi fil-bidu tal-purċissjoni. Il-figuri huma mlibsa l-biss tal-bellus ir-rakmat u ħarir u bitzilla Maltija. Il-fidda l-iskrizzjoni tal-fidda tal-inri hija identika ma' dik tal-vara l-kbira u saħansitra dawn id-diademi għaw l-eqdem fost l-eqdem diademi flimkien ma' dawk ta' Kristu mejjed ta' żmien il-Gran Mastru de Rohan u huma xogħol ta' Paolo Spiteri. Bħalissa qed naraw l-urna ta' Kristu mejjed tiela lejn il-pjazza prinċipali fil-waqt li d-doluri qiegħda fil-bidu tal-triq biex imbagħad hija wkoll titla l-pjazza
għaliex il-dolurija l-aħħar vara hekk li tieħu sem f'dina il-purċissjoni li kifet hawnhekk il-Birgu nżamm is-sett oriġinali ta' 8 vari li flimkien ma' dik tas-salib li joħroġ fil-bidu jakkumpanjaw il-purċissjoni. Sejjer ninqeda b'versi tal-poeta John Xiberras dwar Marija Addolorata. Bina mdendel fuq salib biex il-maħfra għal min samru b'mewtu jġib. Bkiet għalija, mhux għalija, għaliex kienet blaħtija. X'nista' nifhem mill-weġat x'intaraħ minħabba fija ikkundannat. Hemm sem tiegħi fl-uġieħ sieket tal-qalb tagħha, imma jekk jien egoista naħrab flok nissieħeb magħha. Hekk l-urna ta' Kristu Mejjed tasal fil-pjazza prinċipali, warajhom naraw il-personaġġi bibliċi, in-nisa li ħadu ħsieb il-kefen ta' Ġesu u waslu miegħu sal-qabar. Naraw il-profeta, issa id-doluri ħatibda triq tagħha lejn il-pjazza. Hekk nixtieqkom min jaf jitlob miegħi ħaninqeda b'talba ta' San George Preka. Om Verġni Marija li nissiltna wliedek fid-doluri tar-ruħ ħelwa tiegħek u jieqfa fejn is-salib l-artal li fuqu offra ruħu vittma lil Alla l-Missier għal maħfra ta' dnubiet ta' kulħadd Kristu Ġesu, l-uniġenitu tiegħu u l-uniġenitu frott tal-ġuf tiegħek verġinali. La tħallix li aħna wara mewtna wieqfin fil-ġust tribunal ta' dan l-istess iben tiegħek Ġesu inkunu mkeċċijin b'saħħta eterna. Iżda għamel li minnu bark eterna inkunu milquin fil-ħdan tal-ħlewwa tiegħu. Hekk qed naraw lil profeta Xmun illi ippreżenta l-Ġesu fit-tempju, dik il-tfajla qed iżżomm pargamim li offra Giuseppi għal preżentazzjoni u anki il-profetessa Anna li kienet tkun fit-tempju. Hekk issa li l-vara tad-doluri waslet kważi fil-pjazza ewlenija tal-Belt Vittorjosa, x'ngħidu hekk rajna il-purċissjoni kollha ħirġa mill-Knisja sa ma titla fil-pjazza. Possibilment bħalissa il-banda qamet minn fejn kienet bil-qiegħda ddoqq il-marċi u mxiet lejn il-vara quddiem il-vara l-kbira biex tkompli takkumpanja waqt il-purċissjoni. Hija ħaġa sabiħek illi minkejja taqtih il-qalb irnexxielna naraw dina il-purċissjoni kif kien skedat il-bib tal-Knisja huwa magħluq u allura jien ukoll qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzjakom hekk li kontu magħna issegwu l-ħruġ tal-purċissjoni mill-Knisja Parrokkjali tal-Belt Vittorjosa. Nittama li l-kummentarju u t-talb li qsamt magħkom sibtuh ta' interess u ta' għajnuna biex napprezzaw aktar il-patrimonju artistiku li għandna f'pajjiżna u fl-istess waqt bħal okkażjoni li fiha forsi stajna nimmeditaw u nitolbu għax wara kollox illum qed infakru l-jum tal-akbar imħabba ta' Kristu lejna. Grazzi kbira lid-direttur u t-tekniċi ta' Net Television li bi professjonalità kbira waslunna xeni mill-isbaħ. Nawguralkom biex b'qalb miftuħa nersqu aktar lejn Kristu u ngħixu tassew il-misteru tal-passjoni, il-mewt u l-qawmin tiegħu. Il-paċi magħkom u l-lejl it-tajjeb. Insellmilkom.